skoli. Hello, għan l-emerġenza? 112, driver tal-Ministru. Ibba kli tal-araju. X'għandek? Urġenti fejn il-piscina. Piscina fejn? Taqruq. Fejn fil-parking? Fej parking. X'għandek? Jarawni, faqaw li kostu tal-Ministru baqa sejjer. Ġibi xattakkani u fiż-żalma li ħattuntat. Sorry? Għax li faqali kostu tal-Ministru. Sawa. Urrajt ejja issa. Issa, għajdid minn karot tal-ħabtet mijak. Minn hu kien ibatlek l-araju emmek? Inti titmur l-qra fassa. Janki da barra, ma nistax. Għandek kelmetina, għand il-Ministru miegħi. Iwa, nafx inti taħdi ħassa il-Ministru. Il-karozza, għandek il-ħeħ kienet il-karozza. Boffol, ħajtuq li ħarabli. Paraj fuqu. X'nu? Ħarabli, paraj fuqu. Paraj fuqu, fuq mi paraj. Protija jid. Issa ma battomlix. Proces. Ma battomlix għak najdek xie mux il-karozza. Għaddik ġewara, direzzjoni l-Reġina Rus. Ibbaċ ħanibqa d-ħittiri. Għajdli xin il-karozza, minn tix tajdu xini. O, pen, boffol. Xkulur? Silver, għaddik ġewara. L-Reġina Rus. Reġina Rus, direzzjoni il-fej, lej Santa Venera? Għadditira, fuq. Għadna ħanoħra ta' Reġina Rus. Lej Santa Venera, ġifiri. F-A-I-O. Sorry? Aspjanti ta' barra, F-A-I-O. F-E-I-O? Iva, ejja. Direzzjoni. Lej il-Mini ta' Santa Venera. Lej il-Mini ta' Santa Venera, ekku għarrajt, ħanibatom issa. Talas ħanibatom emmek.